Mela, Nadette, għamilna program sħiħ, nisimaw fuq kif nistaw l-installazzjoni tal-elettriku tagħna tkun impeccabli mingħajr żbalji. Però jonqos fattur wieħed, kif nista' nserraħ rasi jien? Li min qed jagħmel l-ixxol huwa kwalifikat. Hemm mod? Mela, biex isserraħ moħħok biex persuna tkun taf jekk hux kwalifikat jew le, jekk issaqsi għandux skill card, ikun ifisser li daħat taħriġ għalxiex għax l-skill card fija ikun hemm indikat l-skill tal-persuna u mhux biss jekk hux għandu t-taħriġ dik l-skill imma wkoll il-livell għax l-skill card hija mfassla fuq ħames livelli. U aħna bis-saħħa tal-skill card nindikaw fuq qas l-skill tiegħu u jista' jkun ikollu iktar minn skill waħda x'forsi xi ħadd mhux fuq l-elettriku biss huwa kwalifikat għandu skill kif jagħmel xi skill tal-madwar. Iktar minn waħda ġifieri verità. Ukoll il-livell tiegħu tal-skill card. U intom bħala BICC ġifieri, x'inhu r-rwol tagħkom, x'tagħmlu eżatt? Aħna il-BICC għandha ġiex ruoli. Aħna propjament aħna kunsil konsultattiv dwar l-industrija tal-bini. Però dan l-aħħar għandna ir-rwol ieħor, ir-rwol edukattiv. Aħna ġibna l-liċenzja bħala skola edukattiva biex inkunu nistgħu noperaw fil-qasam edukattiv u aħna wkoll niprovdu l-courses. Però qabel ma nibdew nagħmlu l-courses, l-ewwel eżerċizzju huwa li qbadna l-lista tas-snajja kollha fil-kostruzzjoni u l-professjonijiet, naħdmu nikkoordinaw ma' d-Dipartiment tal-Edukazzjoni fejn nistabbilixxu u nippubblikaw standards nazzjonali li fihom jindika l-arfin u l-kompetenza tal-ħaddiema fil-kostruzzjoni. Wara dan il-proċess, wara li jiġu pubblikatu bħalissa madwar 40 standards pubblikati, nikkoordinaw ma' edukazzjonijiet, ma' institutes, sabiex ikun jistgħu jniedu tal-korsijiet fuq dawn l-standards. Aħna bħala BICC, bħala Building Institute for Further and Higher Education, bħalissa n-operaw u namlu diversi korsijiet. Għanna l-korsijiet ukoll bħalissa d-dejjin il-korsijiet kull nhar tas-sibt qed isiru tal-ħitan tas-sejjieħ li huwa nafuq bħala tar-Rabilwall, u għanna korsijiet oħrajn fosthom tal-taħriġ fis-saħħa u s-sukurità basiku u lieħor professjonali. Is-sektar il-qudiem ħanamlu l-kors tal-manutenzjoni ta' djar. U wkoll nagħmlu korsijiet CPT, Continuous Professional Development. Sewwa, u jekk wieħed jitħajjar japplika din l-skill card u jieħu minn dal korsijiet, fejn irid jidħol biex iċċekkja? Jista' jidħol fis-sit tagħna li hija www.bicc.gov.mt jew inkella jibgħat email fuq info@bicc.gov.mt jew inkella jista' jċemplilna 224-7930. U għandna l-customer care jgwidaw minn hemmhekk.